Daqqu 8:30 ta' filgħodu. Reġa fetaħ il-bieb għal 179 student. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS reġa l-ħajja bl-istudenti li bdew jattendu 160 sessjoni ta' prattika li tilfu meta kawża tal-pandemija l-Istitut kien għala. Disa kċejjen fl-ITS fallu reġgħu bdew jaraw ftit attività ma nixxi ngħidu l-entużjażmu ma naqax. Bħala student meta tkun qiegħed fl-iskola biex tagħlem is-sajjar trid tipprattika. Teorija rajt tagħmel online, tagħmel online lessons, imma prattika trid. Jekk nimxu pass pass u naħdmu bħala tim jirnexxielna u bħala lezzjonijiet oħra naħseb naqa' diffiċli imma bil-għajnuna tat-teacher, tal-istaff u tal-istudenti jirnexxielna wkoll. Lettur fl-ITS għalli issa l-istudenti għandhom ċans jiksbu dak li tilfu wara li anke ftehim li sar mal-Union tal-għalliema. Daw tfal qed ġew intuhom iċ-ċans li jirkupraw li tilfu minn Marzu sa Ġunju, peress li kellna kwestjoni tal-Covid kulħadd jaf. Li nista' ngħidlek li t-tfal hawn l-istudenti kollha entużjasti ġew lura. Ġifieri looking forward li issa tispiċċa dil-biċċa xogħol mbagħad nerġgħu nibdew mal-istudenti ġodda f'Ottubru. Biex jiġi żgurat ambjent edukattiv sigur, l-Istitut ħareġ numru ta' protokolli stretti maqbula mal-awtoritajiet tas-saħħa, fosthom it-teħid tat-temperatura tal-ġisem, iż-żamma tad-distanza soċjali, l-użu tal-maskri, kif ukoll ta' kuljum isir fumigar fil-kċejjen u postijiet oħra madwar l-Istitut. Apparti minn dan, jekk persuna tiżviluppa xi sintomi waqt li tkun fl-Istitut tittieħed ġo kamra. Fl-eventwalità li jkun student jew lettur titwaqqaf il-lezzjoni, bil-persuni kollha li jkunu fl-istess kamra mal-persuna jintbagħtu d-dar. Intant minn nhar it-tnejn 7 ta' Settembru se jinfetħu it-tliet ristoranti tal-ITS, tnejn f'Malta u ieħor f'Għawdex. Inħeġġu n-nies biex jiġu mhux għall-esperjenza biss li żgur ħatkun ta' esperjenza ta' ikel u ma fl-istess ħin jgħinu l-istudenti tagħna biex ikomplu jipprattikaw u lestu dawn ir-recovery sessions li tilfu fi żmien li kellna nagħlqu tal-pandemija.